Il-poplu jixraqlu jkun jaf il-verità dwar dak kollu li qed jiġri f'pajjiżna, iżda minflok il-gvern ta' Roberta Bela qed jinqabad f'gidba wara l-oħra. Dak il-messaġġ li waslu x-Shadow Minister Sejdrin Delija u Ivan Castillo waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn tkellmu dwar id-diversi okkażjonijiet li fihom Roberta Bela gideb fosthom dwar id-dranaġġ, il-qatt u l-pensjonijiet. Shadow Minister Sejdrin Delija qal li l-gvern qed jikdeb b'mod konsistenti u dan l-aġir qed iħasseb lill-poplu u affakkar li fid-diskors tiegħu tal-budget Roberta Bela gideb fuqu meta qal li ju illikja d-dokument intern tal-Partit Nazzjonalista. Din kienet biss fake news u qal li minkejja li invoka ksur ta' privileġġ fil-Parlament, il-Gvern baqa' fis-silenzju. Fil-Parlament kelli okkażjoni wkoll illi ninvoka ksur tal-privileġġ fil-konfront tiegħi propju fuq dan id-diskors. Sal-lum ma smajt xejn ħlif skit u nissuspetta illi hekk ħajibqa skid biss għax meta inti ma tajċ il-verità ma jkollokx fuq xiex tistrieħ biex turi dak li għattu din mhix xi ħaġa ta' barra minn din id-dinja għax jekk huwa vera allura biex qalu dak l-istatement il-provi ikunu għand min irċieva id-dokument. Però dawn il-provi ċertament ma jeżistux il-Prim Ministru gideb. Apparti minn hekk Sejdrin Delija spjega kif Roberta Bela gideb meta qal li Net Media ippubblika l-ispot illegali tal-budget, allegazzjoni li ġiet miċħuda minn dan l-istazzjon stess. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister Ivan Castillo tkellem dwar id-diversi okkażjonijiet fejn Roberta Bela gideb u affakkar kif Bela gideb meta qal li l-poplu m'għandux għalfejn jaħdem sena oħra biex jieħu il-pensjoni. Gideb ukoll meta qal il-Partit Nazzjonalista qatt ma żied il-pensjonijiet. Infatti kien l-eks Prim Ministru Edi Fenekadami li żied il-pensjonijiet b'84%. Ivan Castillo qal ukoll li Roberta Bela gideb meta implika li mhux vera li qed jintrema dranaġġ fil-baħar u kienet propju l-Qorti Ewropea li kkundannatu għal dan l-aġir. Hawnhekk Ivan Castillo saħaq li din hija konferma li l-gvern ta' Roberta Bela huwa kompletament maqtuħ minn realtà. Il-gvern huwa maqtuħ kompletament mill-realtajiet tal-poplu Malti wawċi, minn nies minn ħaddiema illi ta' kuljum imorru hemm barra, jaħdmu, jirsistu sabiex jippruvaw jkollhom ħajja ta' kwalità u llum il-ġurnata nafu x'ħajja ta' kwalità qed jgħix il-poplu Malti wawċi. Illi għandu sitwazzjoni fejn il-ħajja tiegħu iddeterjorat mhux tiebet. Matul il-konferenza l-kelliema fakru fil-weda tal-Partit Nazzjonalista li Gvern ġdid Nazzjonalista se jneħħi l-ħlas tas-sena żejda li wieħed irid joħroġ mill-but għal pensjoni sħiħa.